Fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat kwota ordni permanenti 13 fejn talab l-aġġornament tal-Kamra biex isir dibattitu dwar ir-riżoluzzjoni li ma torbotx tal-Parlament Ewropew dwar iċ-ċittadinanza. F'diskussjoni li alternat bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni, in-naħa tal-Oppożizzjoni sostniet il-punti tagħha kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u deputati tagħha komplew isostnu li l-Gvern m'għandux japplika dan il-programm. Membri tal-Oppożizzjoni użaw il-Parlament Ewropew u l-kliem tal-Kummissarju Ewropew Viviane Reding biex isaħħu l-argument tagħhom. Hawnhekk il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li hemm differenza ċara bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni fir-relazzjoni mal-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Oppożizzjoni meta jitkellem mal-Ewropa, issa qed jitkellem ma' Big Brother l-oraklu li jgħidlu kollox sew u Sinjor Si. Jien meta nitkellem mal-Ewropa qed nitkellem ma' partner li nista' mmerieħ, nista' nieħu raġun, nista' nieħu tort. Imma nitkellem on equal footing ma mmurx hemmhekk għal kubtejja quddiem ħadd għax hekk m'għallem. Il-Prim Ministru sostna li l-Oppożizzjoni ma tistax iġġerraħ il-programm ta' ċittadinanza b'investiment għaliex taf li se jkun suċċess. Il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jagħmel dan kollu minħabba l-unika raġuni illi jaf illi tant kemm ħajkun suċċess. Illi l-ammont ta' ġid u ta' xogħol li ħajinħoloq għal poplu Malti u Awċi jista' jkollu reperkussjoni elettorali fuqu. Mhux l-interess tal-poplu kif qed jgħid qed iħares l-interess tiegħu partiġjan biss. Kelliemhom il-Gvern staqsew għaliex l-Oppożizzjoni qiegħda topponi għal programm li għandu potenzjal ta' 1,000 miljun euro li mistenni tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin.